Mela, niskużaw ruħna, kanna fault, ma nafx jekkux minna ħatana jew ta' Facebook. Jekk xi ħadd jista' jikkonfermana jekkux qed nistemaw tajjeb aħjar jagħmlulna pjaċir. Mela, ħanarġgħu nibdew fuq tal-Mexican Congress. Mela, da bażikament kien hemm dan il-Mexican Congress u prezentaw dawk il-famużi mumi kif qalinna Zajan. U bdejna kien hemm dan il-persuna minn apparentement minn naħa tal-gvern Sergio Gutierrez Luna. Alright, qed jgħidulna l-istam tajjeb, proset. King. Buri. U dan insomma il-parteċipanti li kien hemm qudiemu għallhom biex jiġdu taħt ġurament insomma u itkellem Jaime Maussan. Jaime Maussan għal min ma jafx huwa ufologu, ġurnalist u host ta' program televisiv Mexican The Third Millennium. Kifetlek għal-kemm għandu ħafna videos li huma kredibbli. Kultant joħroġ b'xi ħaġa bħal di. Eżatt, fil-fatt. U li tlef il-kredibilità x'imbagħad il-videos vera jkunu tajbin, speċjalment dawk il-UFOs ħirġin miġo l-vulkani u dak il-UFO fejn il-muntanja vera. Jiena għalija bniedem once li jitlef il-kredibilità u mbagħad jispiċċa. Daka kien diġà ippreżenta żewġ fakes oħra, waħda minnhom kienet forma ta' feri. Li jgħetlek ta' ħadima Steve Quayle, imma Steve Quayle beda jippreżenta li hija reali bħal meta ppreżenta dak l-iskall ta' ġgant. Eżatt. U da bażikament insomma kien qal li anki testijiet forensiċi sarulu u testijiet ta' DNA u qal it's the real deal insomma ħafna minn dal-affarijiet u kellu dik This is an alien mummy. Darba oħra. Edha hekk. Le, dik oħra, dika ġejjina li dika Marija. Marija. Le, din hija alien mummy u qal li kienet alien mummy żgħira. Beda jiklejm li this is an alien mummy, insomma, kienet another fake. U da, Maussan, insomma, beda jgħid għanna sorpriza. Jieħsibtom ħajħorġu xi għalma twenni xi alien li għadna marajna. L-lum kieku qasanna l-fej noqdu niddiskutu daw l-affarijiet. Kieku it's disclosure. Imma, b'rispett kollu, joħroġ żewġ isom pupi, isom iti. Itnej li huma isom l-aħħar burger li weħlet fil-friża, tkun inżejt hemmhekk u mbagħad wara xi xarejn tinduna hawn burger waħla mal-friża. Jew meta pep ħafna. U insomma, da għallhom għandna sorpriża u bdew jagħmlu din sa speċi ta' unboxing ta' dawn. Waħda minnhom kienet bil-bajtu. Ġejjina li ajwa. Ifimni, xorta rridu nibqgħu oġġettivi u nżommu moħħna miftuħ għax dana ngħiduha kif inhi. Dax qegħdin ngħidu aħna, imma l-maġġoranza tan-nies isu ma tantx niżlet tajjeb, ma tantx niżlet tajjeb man-nies ħanajtek. Ma ninsewx dik li semmejt inti dik tal-mumja li qiegħda in fetal position. Marija, kienu laqmuha Marija. Dik għat-TTSA u Gary Nolan kienu tiġamlu testijiet fuqha ta' DNA u sabu li kienet tifla. Kienet human. Human, sajan, pero kella partijiet ta' annimal. Eżatt, issa differenza bejn dawn il-mamis u ħansejħu la Marija ħalli niftehmu, ħalli ma nqgħodx nerġa' nirrepeti, l-on ta' dawn il-mamis il-ġodda qiegħed fin-nofs tar-ras. Biex niftehmu. Kulħadd nimmaġina raħiti ta' l-antik. Taf kif inhu ras iti għandu lon fin-nofs u retractable
Telefon dak li jitla. Dawn apparentement dawn il-mamis għandhom on retractable bdew jgħidu, nistax nifhimhom, ma insomma bħal tal-fekruna biex niftehmu. U għandu on off in-nofs. Fil-waqt li Marija, il-mami l-oħra l-kbira, għax dana da nitkellmu Marija hija kbira, mami kbira. Instabu ġu l-istess post, u daw. Instabu ħanajdu l-istess post. L-istess post il-Messiku enormi, ma l-istess post il-Messiku nstabu ġo l-Peru. U dak inti ġasar l-om testijiet ta' DNA u sabu li kienet fake. Jiena li dana, fimni, dija l-istess ħaġa, basikament. Meta tibda tara u koll kem rawħ nies dan mal-ewwel sija rawħ 75 million. Mix-xajta. Skulli mix-xajta, 75 million. Da rawħ ġifieri Messiku kollu nimmaġina d-dinja, ħafna partijiet mid-dinja ġifieri dana kienet xi ħaġa li kif ħanaqbad ngħidilek jiena, min qed jistenna d-disclosure. Nwaħħal qudiem it-television u ma tihomx tort. Ara kemm daw. Xena rajta għara. Għara ħanajlek, emmin qed jgħid li dawn huma veri, ġifieri. Ma naħsibx jekk dak ta' Stanford tiċċertifikaħħom li mhumiex. All right. Jiena still għalkemm ġifieri qed nitħaq u qed ngħidaw l-affarijiet. Aħna ma nafu xejn. Ġifieri dana jista' jkun li da jkun hemm xi sorpriża. Again, jiena fl-opinjoni tiegħi biss ġifieri u marit influenza lil ħadd. Għax naf li hemm hemmhekk. Ma ħanpoġġilek domanda. Min jemmina? Ħanpoġġilek domanda, ngħidlek għax ma nemminix jiena di. Jekk hawn l-alieni hawnhekk daw li qegħdin ġol kaxxa. Il-karozza tagħhom fejn qiegħda? Ole, mhux hekk biss ngħidlek. Ole, mhux hekk biss ngħidlek. Allora daw l-alieni bi tliet iswaba twal. Għax jindiħan poġġejlek issa. Apparti minn hekk issa tgħidli honhom retractable għal xi. Għaliex honhom retractable? X'użhom? M'għandhomx snien. M'għandhomx organi ġenitali daw laqas reproductive organs. U għadin bil-bajt. U għandhom il-bajt ġo fihom, sabulhom il-bajt ġo fihom daw. Mhux awtomatikament. Ġilda ta' rettili qegħdin jgħidu, qed jgħidu bit-tletti swaba u t-tletti swaba għandek l-ewwel biċċa imwaħla malejt ġifieri ma titawwiċ bħal mija tagħna titawwiċ hekk. Difani, tibqa dritta l-ewwel biċċa. U għandhom iswaba twal bħal tal-asafar. Naħseb li daw kieku kienu kreaturi avvanzati u evolvew. Ma ħsibx li għandhom għalfejn ikollhom iswaba twal daqshekk daw ħajtilgħu mas-siġar. Fimt ma tagħmilx sens. Immerħilu jiena insejjax dana da min jaf x'inhu ma daw l-esseri. Għedin jgħidu li għandhom il-ġilda tagħhom ta' reptiles, sal-fingerprints bdew jgħidu li għandhom minflok bħal tagħna li huma ċirkolari, dawn għandhom fingerprints orizzontali bħal huma tar-rettili. Issa, meta jekk tara l-X-rays, jiena ma nifhimx ġifieri fl-anatomija assolutament. Ma ċuċ minix. Jekk tara l-X-rays, l-ewwel ma tinduna illi dil-adma ta' dil-ispalla u l-adma tal-koxxa msejt hemm femur u blament ma nafhomx. Huma swiċjati, sa dat insiex dana mhux qegħdin nitkellmu fuq sabu skanietru waqduh u biżbal poġġew ħażin, taqduh ħażin, da din nitkellmu kreatura unita, ġifieri bil-ġilda bil-laħam kollox. Kif jista' jkun għandha dil-adma u dil-adma qegħdin switched u dil-adma tal-koxxa bil-kontra. Jekk tara l-X-rays, tinduna wkoll li ċertu għadam lens tagħhom huma ċċoppjati. Apparti minn hekk, meta tagħmlhom ħdej xulxin di ma di, tinduna li hemm differenza bejn il-qies. Da kien hekk, daw il-kreaturi hekk kienu, għas kienu jimxu sew ġifieri bil-fors. Dana ifimni dana. Mux xi ħadd laqqat xi koċċ imbarat soqqadhom flimkien. Ma li ma nistax nifhem sajjan hija di. Għaliex tagħmilha u meta it was already proven. Flus. Hoax. Flus. Ma flus, all right, vera. It was already proven a hoax for 2017. Right, if you want to put up a big show, gidba tibqa' gidba, fimt ġiel dana. Aħna nafu li kien hemm rapporti li l-Messiku
kienu għaxi UFO u kienu marru l-Amerikani jieġbruħ. Ġifiri, setaw joħorġu dik. Mux għalla dal-imbarazz. Mux hekk, da jena lija b'rispett kollu kienet. Bħalma qal għax fost in-nies kien hemm Avilob, għal minn ma jafux Avilob, skużawni, għal minn ma jafux Avilob huwa xjenzat, astrophysicist u direttur tal-Harvard Astronomy Department. U miegħu kien hemm ukoll Ryan Graves, il-pilota tal-F-18 u xek. Li dana tant ir-rabja li qal this is a major step backwards, insomma. U qal it's an unsubstantiated stunt. Ma nistawx nifmu għaliex toħroġ xi ħaġa bħal dik. Fimt? Forsi naf, forsi għax ma kellhomx biżżejjed komunikazzjoni ma' dinja ta' barra biex jinnaf jituhom iktar informazzjoni bħall-Amerikani u daw il-postijiet fejn jivvestigaw. U qalu isma' nagħmlu xi ħaġa aħna nivvintawlhom di. Ma jiena ma nistax nifhem kif jidħol il-Kongress Messikan fiha dil-ħaġa. Fimt? Forsi jinnaf qed jippruvaw bellawlhom ir-ros bil-labru. Jiena lija l-ewwel qed hija anti-scientific li għedin jamlu u koll. Għax inti minnaħa tal-gvern Messikan. Għax inti ix-xjenza għanda proċessi u tittirreplika biex tasal għal ċertu konklużjonijiet. Għat tittirreplikom ċertu affarijiet, mux tara il-bibien biex ħaddieħor jagħmel testijiet. Dana tiġa għedin jgħidu ġifieri li testijiet saru bħal speċi apparentement mux ħajħallu l-min jaraħħom u jittestja fuq. Frodi. Dafka l-muħda jena t-najlek, isma, dan u għal-jent t-temmena għax t-najlek jena. Bħal VG Mermaid. Bħal? VG Mermaid. VG Mermaid. Dik nofsa xadina u nofsa ma dikka kienu. Mux l-istess ħaġa. L-istess ħaġa, dik hija Frankenstein u bitċit minn annimali oħra. VG Mermaid. Naf bija, pero ma konx naf li jgħidu lajk. Dan somma mbagħad beda jitkellem dak l-espert forensiku Messikan Benitez u beda jgħid li 70% tad-DNA hija ma qalx umana, ħafna nies qegħdin jgħidu 70% tad-DNA hija umana. Le, mhux hekk qal. 70% is of known species on Earth. Origin. The other 30% is unknown. Issa aħna nafu li x-xadini l-apes minna li jek mussejr zbal less than 5% ma nafx fej rajta, less than 5% għandhom DNA tixbaħ il-tana. Da beda jgħid insomma li għandhom bejs 750 u 1000 ma nafx kemm sena, beda jgħid. M'għandhom xejn simili minn tal-bniedem għalkemm they have a humanoid figure. Sabulhom plates, ma nafx tal-jema metal rajta ma nistax niftakar. Ma diġa huwa diskredit, dak il-metalli huwa normali. Ma parti minn hekk. Inti kreatura organika, għax dawn id-din jgħidu li it's an organic creature, made of flesh and bone. Dal-metal ġiri daw evolvew bil-metal ġofijom, ġifiri bi-pjanċa unek, ma s-sax nifima. Għaxin anki meta rajta din il-bicċa pjanċa ġo l-X-ray. Jena li, tafx istħajeltu għasu plassu bajnas il-batri. Għalla tal-ħadit. Isu bra tal-ħadit, eżat. Xrit najt iktar. Jena lija. Isma, daw. Dina kif qarra Graves. Daw il-cryptids inna narawhom żmien. Sawa. U bħal speċi maqqas għandna nagħti kasu. Sakemm ma tkunx the real deal, pereżempju ħaroġ il-Gvern Amerikan jgħidha daw għandhom l-aljeni, hemmhekk korrajt nibdu nitara mal-aljeni. Imma sissa li nista' ngħid li huwa żgur li daw il-vetturi tagħhom żgur jiġu hawnhekk. Sakemm minnhom xilhom hawn ħafna. Sajja, l-inti, taf, jena. Maljeni, għatma rajna. Jena, mux għet neskludi li da forsi ħna għannik.
Ma minix qed neskludi ġifieri li dawn huma vera xi kreatura, xi cryptid kif attenti li ma nafux bihom. Però li tiġi tajli isma' dawn huma alien bodies li huma extraterrestrial kif bdew jgħidu, kif tista' tgħid? Pa speċi ħriġthom minn ġo spaceship. Daw il-bodies għax dawna mimlin isu trappa abjad ma stajx nifhem x'inhu. Daw jgħidu biex jippreservahom. Ifhimni, Marija sabuha. L-istess mod. U jekk taraħħa, jekk tqabbilhom flimkien. Bejn Marija u daw il-ġodda li sabu, il-ġodda insomma, daw flimkien sabu. Daw għax ħarġu issa, ċil-verità, ma Marija sabuhom dawk. Allora kif Marija anatomikament hija differenti, hija ħafna iktar simili tal-bniedem bħal-lon u r-ras. Mi bniedem kienet Marija. Iva. Imma xirrit ngħidlek jien. Mi som qataw la dil-biċċa taw. Le, għandha ħafna modifikazzjonijiet, ta' ġifieri Marija wkoll. Jallak niftakarx sew kellha biċċiet minn tiġiġ. Ukoll. Biċċiet minn tiġiġ u biċċiet minn majjal. Ukoll. Ġifieri immiksjat mal taxidermi. Massakru. Taxidermi went wrong jiena hekk naraħħa ġifieri. Ma nafx jiena jekk din hija evidenza ta' alieni u n-nies kuntenti li orajt fl-aħħar wieħed ħanajtek disclosure, dimen industry titbellaħ ħielu. Però nies illi ilhom jirriċerkaw bħalna wara kollox. Jiena mhux ħadbellaħ ħieli, dispjaċini ġifieri nirrispetta l-opinjoni ta' kull min jemmen u dak jiena sissa qabel ma jkunx hemm xi ħadd jagħmel DNA test indipendenti u jgħidilna isma' all right. Għandna xi mistoqsijiet? Joseph Muscat. Mhux bil-fors l-organi sesswali huma bħal tal-umani, le all right, ovvjament. Imma dawn ma sabulhom xejn. Ma sabulhom mhux qed nippretendi li ħajkollhom l-organi sesswali ta' bniedem, ma dawn laqas tan-nimal m'għandhom daw letteralment għandek pupa inti għandek isa barbi. Bajt. Għandha l-bajt ġo fiha. Pal tiġiġu maħxija. Eżatt, esek. Letteralment. Forsi kif qed jgħidu DNA mħalta. Jista' jkunu. Ma ngħidx. Ma nifhimx fid-DNA imma. Ma ngħidx, għax kieku kienet issiba mhux ħadd tara di ta' tiġiġa, di ta' hekk, fimt? Mhux hekk. Kieku tkun waħda. Jiena qabel ma jkun hemm kif għadlek, qabel ma jkun hemm studju indipendenti, xi ħadd li joħodha f'idejhu jgħid isma' ħanara d-DNA. Ġakin hemm Gary Nolan it-testjaħħa. Iva, rajt, imma ħalli ngħidu ħanqodu fuq Gary Nolan biss, ikun hemm xi ħadd ieħor li joħodha f'idejh. Iva. Nobel Prize. Qed nifhmek, għandek raġun. U vinta dik il-magna. Immissa raġel klejm oħra li qishom u tinsiex inti Gary Nolan ir-riċerka fuq mhux ir-riċerka testja fuq Marija. Sa daw din jgħidu orrajt isna orrajt Marija mela tseħħuk, fake. Sewa. Imma daw issa t-nippreżentawhom bħala ril. Fil-fatt ma ppreżentawx il-Marija magħhom daw ppreżentaw dawk it-tnej. Li daw mind you, daw mhux dawk it-tnej biss, hemm ta' daw hemm partijiet ta' dak iż-żgħir ukoll. Dak la ta' kama. Magħhom sabu. Dak kienu sarulu testijiet ukoll. Dak il-fetu jgħidu. Dak insteraq, sa fejna fien insteraq dak il-mami. Ejja. Però kienu qalu li kien vera u kollu, jalla kienx imdaħħal dan u kollu. Jaime Maussan. Dak għan darba videos ta' vera, Ejju, ġili rajt. U l-aħħar darba bdejt nara dokumentarju tiegħu, pereżempju fejn jaraw id-dwal hemm San Pedro. The Lights of San Pedro, ġifiri daw jintafaw għem jgħoddu jitolbu, jidru daw id-dwar. Għanajlek, saj, jena taf kif nirraġuna, jena jekk qed nitkellmu jena u inti. U qed ngħidlek 4 tistejjer. U minn 4 tistejjer waħda minnhom kienet gidba. Rajt, u inti taqbadni. Titlef il-kredibilta. It-tlieta l-oħra jistgħu jkunu miktubin. Rajt. Għax mbagħad jiena once li tilef il-krittu daqshekk. Dana he's a known hoaxer, right? He's a known fraud. Jiġifieri once li naqbadtek f'gidba daqshekk. Għalija mum. Kan niżjed moviment in-NASA.
Skur, kanna NASA. Ija, kienem ta' NASA, issa, ħafna nies anke fuq il-paġna tagħna ta' kuntatt, insomma, bdew jgħidu kif temnu n-NASA, u hekk jiena. Nselmu l-ħabib tagħna li ieħor ukoll, kuntatt Malta. Ovvjament. Pero l-istess storja bħal tas-soltu NASA never a straight answer. U give me the cash. And I tell you the truth, insomma. Ma jgħidux, ma kienx qed jgħid Melin li kellhom 4K imagery. 4K imagery. Tagħhom. Żgur. Ma ninsewx ħaġa oħra. Illi reċenti ħarġet dik l-eks impjegata qed nipprova niftakar x'isima. Alright. Li missiera kien għamel kien xi xjenzat ukoll. Ma nafx fuq missiera ma nafx, imma hi kienet eks impjegata u kienet tieħu ħsieb fil-JPL u insomma kienet tieħu ħsieb ir-ritratti u l-imagery tal-x'ismu. U dina qalet illi meta daħlet in-NASA l-ewwel meta kienu kun hemm każijiet ta' UFO kienu jsejħula Santa Claus. Ġifieri kienu jirreferu għalihom bħala Santa Claus. Code name. U dina kienu qalula li biex terbrax jom u kien hemm ħafna ritratti fejn dieru oġġetti li ma tistax tispjegahom, mhux qed ngħid li huma aljeni, ġifieri ma oġġetti li ma tistax tispjegahom fejn qalula airbrush dem. Ġifieri. Ejja, qed nipprova niftakar x'isima. Millux kont rajt dan l-istess. Fuq xi mhux rajt bdejt nisma' podcast antika ta' George Knapp ma' wieħed li riċerkatur ukoll. Beda jgħid li NASA kellhom xi imagery ta' tip ta' UFO ma x'aktarx skont dan, issa ma nafx teorija ta' dal-bniedem, li huma daw il-crafts xi oġġetti ħajjin. Jista' jkunu. Consciousness. Jista' jkun. Per eżempju l-film Nope, rajtu? Tipo ta' Nope imma. Fimni jista' jkunu għax dana tinsiex sajja, naħna qegħdin bħalissa qegħdin indi AI era, sewwa ġifieri u erbatija oħra ħajkonna anki nimmaġin anki vetturi li jkunu intelligenti tiġar reċenti fuq it-television kont qed nara. Taxi tidħol ġo fiha, tiskenja card, inti toqgħod fuq wara u dissuq weħeda, ġifieri tieħdok to destiny. Ejwa, ġo l-Amerika ta' għax l-ħares tiġi Malta. Għax kieku taf kobba ssir. Mhux kobba ssir, iduru għalija daw tal-Bolt l-Indjan. Mela, xi ħaġa li ħadd pjaċir fuq di tan-NASA insomma jiena li hija Balls of Steel, James Fox. Mela, James Fox, nsermulu minnaw. Balls of Steel, James Fox. We say hi. Nafli. Għadna kemm kellimni reċenti. U da kien l-ewwel wieħed li poġġa d-domanda insomma u għallhom saqsihom hekk, għallhom kif tista' tgħid għax dana ħanibdew mill-bidu. Dana n-NASA tgħid illi mem lebda data biżejjed biex tikkonkludi li huma extraterrestrial. All right, naqbel miegħek, pero kif tista' tgħid, ħanikwota lil James Fox, kif tista' tgħid x'mhuwiex meta ma tafx x'inhu? Fimt? Kif tista' tgħid? Tafx kienet stramba l-ħaġa li James Fox vera magħruf. U magħruf magħhom ukoll. U bdiet tissaqsih minn inti. Protokollu. Ifhimni anki, jiena meta qaltlu identify yourself għalla James Fox, bat qaltlu minn fej. Dak il-ħin jiena bat noffendi għaġi. Mhux hekk kemmi tan-nejk di. Kont ħanajdra lilek qasqat ma rajtek imma James Fox kulħadd jaf bih. Imma insomma. Umbat raġa saqsa mistoqsija oħra għallhom jekk tkunu tafu l-verità, jekk ikolkom dejta biżejjed, għallhom lesti li ma jħorġuwiex. Li toħorġuha fil-pubbliku bħal speċi. Ma jħorġuwiex ngħidlek. Ja għandhom dejta men. Kiekum it-track record tan-NASA hija illi dawna qatt ma jgħidu l-verità. U tinsiex. Jiena m'għandix qed nikkontesta ċertu affarijiet tan-NASA, ġifieri issa jekk xi ħadd ħajjiġi naf li ħajkun hawn xi ħadd jekk nemminx
illi talaw fuq il-qamar ngħidlek ma nafx. Sewa, ma nafx. Fil-1969 ma nafx jekk talawx fuq il-qamar, mhux qed ngħid ġifieri, però li naf żgur hija li n-NASA gid-debin. U ġifieri minix miċwiċ, ġieli tibda tara live feeds pereżempju jidher xi ħaġa u taraħ jaqtalek il-filmat. Jew inkella. Dak li hu fuq mit-ton żgħirek li saq astronauta qiegħda tagħmel x'ismu qed timxi fuq il-naviċella u il-Space Station u qabda twerżaq dak id-daw l-orange u f'daqqa waħda qataw il-feed. U kemm il-darba qabduhom. Ma rajtux ostjada. Mela. U kemm il-darba qabduhom illi jkunu qegħdin jużaw green screens u taraħ bil-ħarnes minn hawnhekk taraħ sal-flok kollu qiegħed hekk. U pereżempju astronauta qiegħed bis-sut u jidher ġor rifless tal-helmet il-cameraman. Il-cameraman, diver cameraman, qed jaqbdu ġor rifless. Ġifieri daw NASA tiġana fuq li huma giddibin. Issa niftakar x'isima. Donna O'Hare. Dik l-impjegata, l-ex impjegata tan-NASA. Ir-riċerkawa Donna O'Hare jew Donna Hare xi ħaġa insomma. Dik bażikament u tan-NASA ma tantx hemm is-suċitajt fuqha għax is-soltu storja, is-soltu NASA u ma taw l-ebda informazzjoni, ħanamlu dipartiment ġdid, ħankunu trasparenti. Biex nejnu l-gvern Amerikan. U mhux hekk. L-erow. Jitkellem Bill Nelson għal nħu biċin nisimgħu jitkellem il-Bill Nelson. Bill Nelson huwa l-administrator. Ex-astronaut ukoll da. Daka ex, jekk mhux sejjer żball, daka ex. Korrekt nifhmu. Anki jena mhux. Yes, ex-astronaut. Le, jekk mhux sejjer żball. Ex-CIA, min ix-xert. Min għalija ex-CIA, min ix-xert. Kien briefjat fuq affarijiet oħra ġifieri. Bill Nelson fuq affarijiet li kien anki ġo skiff meetings li kien briefjat u semmi għal-bieraħ, l-ula insomma meta kien. U qal ħankunu trasparenti. Però ħankunu trasparenti, però mhux ħanajdulkom min huwa d-direttur il-ġdid, ġera kemm huma trasparenti. Ħankunu trasparenti, però mhux ħanajdulkom min ħajkun id-direttur il-ġdid biex jipproteġuh, insomma. Dalodu il-ftit li rajt ħarbet xi ħaġa xi aħbar jallakkux fuq Facebook ma nafx fejn rajta tiġabda beda jissemma bir-ritratti jew b'kollox. Xi ħadd ex Pentagon. Ukoll. Kien jaħdem ġol Pentagon. Mela ma sejrin imkien. It's one big club and you ain't in it. Bħalma kien qal il-Mick P. George Carlin. Għanna xi mistoqsija? Gajtan, nafu l-Gajtan. L-isem sajjan ifakkarni f'tifel illum raġel li għandu l-istess isem. Ummi Russa mis-Siberja kienet qalt li il-kelma sajjan isem ta' montanja fis-Siberja. Fit-triq li kont noqgħod jiena. Niftakru. Vera, kien qabli għalih, msemmi. Ejwa, eżatt. L-ħwa. ċajta kera. Ejja, ġobni sajjan. Partatulok. Mali zjeda. Fil-kas inti kittin jisem. Rose Kutri. Tafu xi ħaġa fuq dokumenti li jgħidu hemm il-Vatikan fuq l-alien. Ma nafu xejn, ma li lajta lu fodel duċe li marret hemmhekk wara li nstabet u dik waqgħet maġenda hu. Maġenda ġol-Italja. North of Italy. Ovvjament, il-Vatikan issieħeb ma' partit nazista u faxxista għax ħasbu li ħajżommu l-istess reliġjon, mentri fil-verità Ġermaniżi rridu jġibu r-reliġjon tal-Aryans, insomma, u pratikament dawn bad daħlu l-Amerikani u xaktax ġabru l-Amerikani. 100% li ġabru l-Amerikani. Kienet Colonel Colsow. Mbagħad. Ekku. Ġifieri. Hemm xi mistoqsijiet oħra Mirko? Le? All right. Xtaqt. Fuq dak is-sightings ta' Nitkellmu kif fuq is-sightings. Mela fuq. Mela ħanamlu naqra żgħira reklam żgħir mela. Ejju. Follow jaw il-paġna Kuntatti UFO Malta. Waħed battulok jiena. Batt li dak il-wieħed inti
Interessanti. Interessanti, jifimni, kollox huwa interessanti. Għax il-ċevejt xi 5, u għed kien aeroplan żgur, li għal kienet pjaneta, fimt? Ma dak vera kien interessanti. Ara Sajan, kollox huwa interessanti, meta ma tistax tispjegah, huwa kollox interessanti. Jiena l-ewwel ritratt, l-ewwel 3 ritratti li bat li inti, l-ewwel post li tellajt fuq il-paġna. Għall-ewwel ħankun onest miegħek, għaddan għat Chinese Lantern. Le, jien iktar qed qabad il-kamera, jien mobile jew xi ħaġa u ċaqal u ġi dak l-effett. Ma 3 ritratti diffiċli biex iġibhom l-istess. Għax imbagħad taf x'innotajt li kien hemm l-istil wara mhux imżeġġin. Eżatt. Bekk imbagħad Kon ġejbija. what the fuck man. Eżatt, kon ġejbija. Mela ħanibdew minn hawn. L-ewwel net ġast biex in-nies ikunu jafu din is-sighting tal-armier. Tal-armier. Fix ħin kien fit-28 Ma nafx x'imbagħad kollox lilek u mbagħad għatlu jkun tatja lilek mal-ewwel. All right. Mela, dak is-sighting għall-ewwel meta rajtu jiena għat dina għat Chinese Lantern. Però jekk taraħ Chinese Lantern ġeneralment tkun safranija taf kif jagħmlu. Għax dik ġeneralment jekk mhux sejjer żball idendlula xi biċċa tajjara b'xi petrol magħha, xi fuel, itu għannar il-gas li joħroġ, ovvjament il-peress li tkun tal-karti it-tir. Ġas biex kunu tafu huma legali, sa fejn fjen, huma perikolużi ħafna ġifri jaqqas li kieku mhumiex illegali ħadd m'għandu jagħmelhom dawn l-affarijiet għax dan tista' Alla ħares apparti li tqabbad x'imkien Alla ħares qatt waqqa xi ajruplan. Għax dan mhux affarijiet taċċajt. Fimt ġejjina jien ma naqbilx magħhom illum il-ġurnata smajt fuq il-pejċ ħadd beda jgħid li ġott tiġi ġili jitilquhom. L-għanet pastazata għax daka kif għatt inti jista' jqabbad x'imkien. Mhux ovvja. Alright, ma tantx għandna xi siġara u Malta. Kont ħażabbar. Bħalissa tnot ħażabbar sewwa. Kont ħażabbar blost jaqqa l-amor ta' men. Jaqgħu il-karti jaħarqu men ġolbitħa. Imma ġenet ikun hemm x'imkien bil-petrol jew xi ħaġa. Le, mhux hekk dik dik anke taqalek fuq il-bejt ikollok xi ħaġa, jkollok xi tinda dik taħraqlek kollu. Mhux għalhekk. Imma insomma apparti minn dan. Imma meta bdejt nanalizza naqra r-ritratt inkabbar u ovvjament applikajtlu naqra filters u hekk. Jidher li l-oġġett ma stajx nispjega x'inhu. Jisu ovali, jo. Xi ħaġa li affaxxinatni fih dak ir-ritratt hija li huwa l-oġġett twil minn fuq. Però d-dawl ma jippenetrax minn taħt, hemm qisha xi ħaġa tonda, issa xi ħaġa tagħlaq id-dawl. Jien taf kif qed narah dak ir-ritratt. Ma nafx jekk tista' xi tellaħħu namelko. Ma tistax, life ma jħallikx. Mela, qisu għandek xi ħaġa niżla l-isfel hekk u ħallit dak ir-rej. Imma għandek l-istilel. Għax dik hija xi ħaġa li nnotajt jien ukoll. Le, l-istilel all-right fejn, imma immaġinanti xi ħaġa niżla l-isfel. Ħallit ir-residju tagħha. All-right, long exposure tar-ritratt. Le, flok long exposure. Hija li baqa. All-right, ħallit isu materjal wara. Jista' jkun. Però iktar forsi Joseph Borch, forsi tjarana Joseph, tarana Rocky. Xenzad. All-right. Il-qamar żgur ma kienx għax il-biraħt l-ewla meta kienet saret is-sighting ma kienx il-qamar. Kien zero illumination. Kellek ieħor taslima. Kellna ieħor taslima daka interessanti ħafna light orb ta' taslima abjad minn għalija. Ta' taslima abjad. Nsejt minn bagħad u xaħat Andy, nsejt, skużani Andy, nsejt xkun jomok mill-ewwel. Interessanti ħafna. Tider orb, tider ma nistax nispjega x'inhi, tider li wieqfa jew inkella mixja bil-mod, ma xi ħaġa ajruplan mhuwiex, drone mhuwiex. Ġemm ħafna affarijiet li mhuwiex. Bħal ta' Alfred jew differenti? Ta' Alfred, kont ħalli għall-aħħar, għax ta' Alfred l-iktar wieħed interessanti. Imma differenti minn ta' Le, simili ħafna. Simili ħafna. Imma il-video li għandu Alfred, mhuwiex bil-lej. Mhuwiex bil-lej, huwa fil-għodu. Clear sky, asħaba mem. Fimt? Santa Lucia. U Santa Lucia jidher miexi mhux bi speed eċċessiv miexi bil-mod. Alfred Buħaġer biex niftehmu informana l-attur.
orb bajda silċ, ġiviri t-tixal, vera l-oġġett huwa stramb. Fat kont ħanħalli għall-axħar. Għax mbagħad daħlet inna sighting oħra ġol Verdala, jekk mhux sejjer żball il-bieraħ, sighting, u l-orb hija blu, ċelesti, għajtek. Issa. Daqs tal-orb. Ma kellniex informazzjoni, le ma tanix daqshekk informazzjoni u minn kien ġifieri. Flori kienet jew. Ma tanix dik l-informazzjoni. Xejn, ma tanix informazzjoni ta' xejn. Mhux hemm fil-background. Id-data u l-ħin. Iswed. Dlam ċappa. Ma jidlux stile xejn. Ma jidillix il-rajt stile, le. Le, ma jidillix il-rajt stile. Però għalhekk katlek ħalli ta' Alfred għall-aħħar. Jiena forse min jafni jaf li jiena fotografer. U jekk hawn xi ħaġa li ħanajtek ma tantx tista' tmerini fuqha, rajt hija l-fotografija għax hija ħanajtek il-kraft tiegħi. Jista' jkun. U ħan nispjega ċertu nies għax kien hemm min beda jgħidli isa orb b'xi ħaġa sewda fin-nofs. Imma meta tieħu ritratt fid-dlam ċappa, speċjalment b'mobile, speċjalment f'distanza ħafna l-bot, u qed nitkellmu fuq dot ta' dawl. Mela inti minn fuq il-mobile tiġa anke fuq il-bil-kamera hija diffiċli li tiffoka lejn l-oġġett, sewwa. Allura inti x'ħajġri lek il-focus ħajibda jħantja u jibda jfittex il-focus. U x'ħajamillek? Inti minn għalik li qed tiffoka fuq l-oġġett, l-oġġett ikun sfokat, u dak id-dawl jiġi dak li aħna l-kelma teknika hija bokeh. Out of focus. Out of focus. Sewa. U meta bozza fid-dlam ċappa, stilla, aqbdu għamluha fuq stilla dil-ħaġa, għamlu test, whatever. Mobile, aqbdu stilla, whatever, naf, waħda mill-istilla l-kbar l-iktar li jidru, u provaw fokaw fuqa. Rari tirnexxilek tiffoka. Sewa. U x'ħajġri, lek il-fokus ħajibda jħantjalek. X'jiġri, meta inti ma jsibx focus, ħajkabbarlek u jiblerjalek l-oġġett. U ma jiblerjalek l-oġġett, ħajamillek isa forma ta' isa donut. U inti tibda taraħħa tippalsejtja, tibda sejra hekk. Għaliex? Għax inti l-informazzjoni tidħol ġo sensor, ma jafx informazzjoni, ma jafx m'hemmx dejta biżejjed. Allura inti mhux qed ngħid li jkun hemm bejn id-dawl u l-kontrast ta' x'ismu jkun qed ifittex biex jagħmel sens tal-ħaġa. Inti biex tiffoka kamera għandha bżonn il-kontrast, ma tistax tiffoka fuq xi ħaġa. Pereżempju inti ma tistax tiffoka fuq ħajt abjad. Pereżempju immaġina jien qed niffoka fuq di. Jekk ħa niffoka fuq hawn jien, il-kamera mhux ħad tiffoka, qed niffoka fuq il-kontrast biex niftehmu. Allora inti x'ħajġrilek? L-oġġett mhux ħajġi nfokus, ħadd kabbarulek, ħadd nefħu. Issa prova immaġina inti, jekk ħanieħu ritratt tiegħek sfumat out of focus, lilek ħanġibek duħħan. Issa prova immaġina inti stilla jew drone jew ħadd titliflu l-forma żgur. Astja. Issa, mhux qed ngħid dak kollu biex ngħidilkom li dawk is-sightings li tellajna fuq il-page huma fakes ta', ġifieri tifhmunix ħażin. Just qed nipprova ngħidilkom li jisma'. Diffiċli nkunu nafu, eżatt. Diffiċli ħafna. Sajjan, biex tkun taf x'inhu titwaqqgħu, biex tkun taf x'inhu titlaħdeħ, biex tkun taf x'inhu irid ikun. ċar kristall li. Sejn ma tkunx rajtu bajnejk jagħmel movimenti strambi, ma tiegħu. Dik oħra, llum hawn drones li jagħmlu movimenti strambi, imma mbagħad hemm ħanajtek movimenti u movimenti. Għax hawn min jaqbad jgħidlek drone, għarajt, imma drone mhux fimt, drone ma jagħmilx ċertu affarijiet laqqas. Sewwa. Jiġifieri ħalli ma neskludu xejn. U drone ma jitlax fejn laqqas. Żgur li le. Ġifieri jekk taraw xi stella sejra ziguzajk, mhux dritta jkunu steled. Aw, satelliti, daw li taraw ziguzajk hekk bilej, dawk mhux satelliti da. Ġifieri għax hawn ħafna min jibgħat li rajt
Stilla sejra ziguzajk. Stilla ma jgħamil U ziguzajk. sajja, noħra, tinsiex, meta konna qegħdin fl-imkien konna fej konna dik. Ma taqonna l-lapsi għall-astja. Batte werza jien. Jimma konċja, mux imbat il-ħat laċċol. Le, qabel, meta rajna l-Starlink. L-Starlink, ejwa, l-Starlink tal-astja kienet. Meta tara l-Starlink li jena kienet l-ewwel darba li rajt l-Starlink ġifieri, taf, eċitajt ruħi, batte werza, jibdajt. Ġejna rajnija flimkien Bata l-Starlink. ġejna rajnija, issa, meta konna din film jew dawk l-intervisti. Imma u rajnija, waħda rajnija mill-bot. Minn meta taraħħa, inta ħatixxokja ruħek ħatajt. Jufu. Sewa, imma jħasra n-nies, għaw ħafna nies li ma jafux x'inhu Starlink, għama tijomx tort jaraw trail of lights separati minn xurxin, mixin wara xurxin. Jien kieku ma konx naf x'inhu Starlink. U rajt dik il-rajtom UFO. Zgur, kaku bħalissa tnajlek UFO, rajt UFO. Part l-Starlink, milux kien hemm di tal-Indja, is-satelliti tal-Indja wkoll. Daw tilajn wara xurxin ukoll. L-istess bħal-Starlink ukoll? Ejja. ħajamlu bħal Elon Musk ukoll. Ejwa, tallaw, nsejt kem tallaw f'daqqa xi 36 xi ħaġa. Għaskonna f'bija. Issa, il-sighting il-li batinna Alfred, dika hija ħanajtek naqra aktar konvinċenti. Għax fis-sens, hija meħuda fil-ħodu. Mobile aħjar mill-li kelli. Jidher li mobile aħjar. Għaxin l-istess ħaġa rajt ifem fit-2019, ġifiri ma l-mobile ma kienx daqsek. The sighting kienet quite convincing, mux qed ngħid li huwa tifmunix ħażin, tajna qatt ma ngħid li huwa. Meta ngħidu l-kelma UFO ġifieri biex in-nies jiftiha għax m'hemmx kelma oħra. UAP ġifieri UFO. Mhijiex xi ħaġa ta' barra minn din id-dinja, mhux bil-fors, hija xi ħaġa inspjegabbli, ma nafux x'inhi. Jiena qatt ma ngħid isma' dak huwa aljeni, dak huwa hekk. Hija UFO, għalhekk jismu UFO, Unidentified Flying Object, li llum il-ġurnata bidlula isimha biex ineħħu l-istigma waħda minn imma fil-verità kienu ilhom jgħidulhom UAPs. Żmien. Government entities snin kbar. Biex ma jsibux il-paper trail. Biex ma jsibux, għax inti meta tara, jekk inti kulħadd jgħidlu UFO da. U inti qed tara UAP x'inhu? L-akrament ibidluhom kultant żmien. Milli jidher. X'inhi? L-akrament tagħhom ibidluhom kultant żmien. Fatt UAP bidluha. Għax inti qabel kienet unidentified aerial phenomena. Issa ma diex aerial. ATIP, aerial phenomena. Qabel kienet. Aerial threat phenomenon, xi ħaġa. Le, dik għall-ATIP qed tajjeb. Għall-ATIP. Il-UAP qabel kienet unidentified aerial phenomena. Aerial. Illum bidlula lej imbidlet għal-aerial u ġiet A għal anomalous. U jiena dika għal-kemm ħafna nies forsi ma jindunawx u ħatta duma għal-fejn bidlu minn aerial għal anomalous. Aerial x'inhi? Aerial meta inti għandek l-oġġett qed jokkupa l-ispazju tiegħek sewwa u qed juża il-flight characteristics, ġifieri. Jew qed titfa' xi ħaġa minn wara biex tippropeljak il-qoddim, propeller, lift, whatever. There is flight, il-kelma teknika flight. Imma dawn l-oġġetti kif jiddiskruvu il-pilots ma jużawx mod konvenzjonali. Qegħdin jużaw mod konvenzjonali u laqqas qegħdin itiru għax kieku qegħdin itiru. Jifflowtjaw qegħdin. They break the sound barrier. U laqqas jifflowtjaw sajan. Għax meta tara Jek taraħħom, ġiri taraħħom sejrin jifflowtjaw, jisaw u jallusijat. Mara. Imma. Issa dajsa fil-bahar, me. Eżatt, Dajsa fil-bahar, literalment isot jifflowtja. Imma li rrid ngħidlek jien fuq l-speed, meta inti jibdew jgħidulek rajt u f'daqqa waħda ptum bħalma rajt jiena, fl-aħħar naqra di sparat. Di m'għamlet l-ebda ħoss. Ġifieri, it's not breaking the sound barrier, oħra. Transmedium, meta jiġi jgħidlek, per eżempju l-video tal-Go Fast, issa dal-aħħar bdew jgħidu ħarġet illi dak l-oġġett kienet jiġri. U il-mewġ beda jgħaddi minn ġo fih, letteralment beda jgħaddi minn ġo l-mewġ, da. Beda jgħaddi minn taħt il-baħar ukoll. U baqa jżomm l-istess speed. Sinti, anke ġo l-arja għandek id-dregg, ħseb wara ġo l-baħar xi dregg għandek. Imma dawn huma transmedium, ma fetwaħħomx. Għalhekk tal Porto Rico dik li niżlet
Umbat minn oġġett wieħed infetaħ, nizlet ġol-bahar fetħet Fetħet fit-tnejn, mela. Mux oħra. U raġat inaqdet. U dak fl-intro tal-xismu tal-podcast tal Mela. fil-baxx. Ġen, dak il-video jena wieħed minn Tal-Oscar. dawk li Dak video li ħanajlek. Dak tal-intros ħafna minnhom għadhom ħarġu fil-kongress. Dak wieħed minnhom Ġifieri, ħareġ dak. Daqas tal-vapur li jispara fuq il-juva. Laqqas dak li qed jisparaw fuq, dak eżatt. Ġifieri. Eżatt. Għanna xi domandi Mirko. Brandon. Brandon. Skużani Brandon. Nibgħatlek wara il-life ħabib tiegħi. James Marmar u l-Area 51 x'taħsbu li hemm vera. Min jaf xem fl-Area Ifhimni 51. Area 51 jittestjaw ħafna invisibility U nuklear ukoll. u min jafu. Ġifieri. Kieku nkunu nafu xem u x'memx. Ma jibqa' segret. Mhux hekk. Imma Area 51 jekk xi darba kien hemm aliens, UFOs, bħalma jgħid Bob Lazar ġo S4 li nemnu, ġifieri, nemnu. Jien Bob Lazar nemnu. Issa jekk kienu xedin jużaw. Passa disclosure. Disclosure mhux minn il-gvern sajjan ġej. Disclosure. Jew aħna jew huma. Mhux il-gvern. insija. Għax hawn ħafna sightings dal-aħħar. L-ebda gvern sajjan ma ħajġi jgħidlek il-verità. Le, ovvjament, daqskemm jieħdu interess ta' Malta, għax nibda nidejqa snieqaf. Imma insomma, ġifieri inti taħseb li għax hawn iżjed sightings, għax dal-aħħar żdiedu Le, sightings. mhux għax hawn sightings, le. Ara, mhux xaħat Bil-Malti qalli. ġiġa tkellimt ma' xi ħadd u għalli jekk taħsibx li għax qed jidhru iżjed, allura qed jibżgħu li jiġu u jaqbdu jippanikjaw in-nies. Ara, jiena naħseb li il-gvernijiet hemm ħafna minnhom jafu xi ħaġa, jafu xi ħaġa sewwa. Fajva jiġifieri. Issa dina bħalma l-aħħar darba bdejna nitkellmu bdejna ngħidu dik tal-ontological shock. Jekk inti tkun taf il-verità u l-verità kollha u taħsad il-nies, mhux lili tax lili mhux ħajaħsadni taġi bil-qas lilek. Imma daw il-ħafna nies illi ilhom Palma tqajt miegħu dil-ġimgħa wieħed il-bjera insomma. dak għax ma kontx miegħek jien imma. Ejwa, tassew, u ngħidlu praise the Lord. Eżatt. Imma insomma. X'kont qed ngħidlek għax nissejtni. Fuq l-ontological shock. Ħafna nies kieku jkunu jafu vera l-verità jew jien naf kieku nagħmlu mod speculation ħanajt ta' ġifieri. Kieku jiġi xi ħadd jiġi jgħidilna isma' dan aħna nafu l-verità, il-bniedem magħmul mill-aljeni u Għedin neħxu ġo vivarium. Għedin neħxu ġo zoo u aħna jidna fet nivvinta ta' ħankompli ngerfex. U intom ikel għalihom, immaġina inti fil-lif daqqa waħda we're on top of the food chain, fil-lif daqqa waħda. Aħna trolls u ma l-oħrajn xejdu ta' kontra trolls. Fimt, ġiviri, min jaf xieġri, għax nimmaġina li għaw xaba nis kieku, naħseb, kieku, għata fil-ħodu ma mmurx għaxxor zgur kieku. No, mux ovvio. Sawa? L-lom ma tħalsux. L-lom mandiġ. Umma li kieku. Jien għandi. Kieku ma nħallas l-lom, kieku għad t-mur l-dajjen. Ġiviri, fil-verità hija li kieku inti tkun ta' fil-verità u l-verità hija daqsekkera. L-ebda gvern ma ħajġi għajdi. Mux ovvio. Tistaġna d-dinja. Insomma, jew jaf, fien naf, kullħat juħada relax. U taqballi kollox normali. Ara, bil-bizmin il-film, di għaj. Bizmin tal-lum, najdlek, li għat jiġri bħalissa, għax kultant najt il-films ma jamlu għamx ta' xej, ta' Don't Look Up. Nafxek għax rajtu Don't Look Up. Jek ma rajtu xaraħ. Don't Look Up. Mela, L-lost jekun ħanibda. hemm dik il-kometa li ġejja ħataħbat fid-dinja, jafu li ġejja ħataħbat fid-dinja, u il-gvernijiet u l-autoritajiet qed jgħidulhom mu vera xejn, tħarsux il-fuq. Panikjawx. Tippanikjawx, da kollu bullshit, u nagħmlu ċelebrazzjonijiet, u nibqgħu nagħmlu hekk, u nibqgħu u ħadd mod jagħti każ. Jeri, jista' jkun il-dana daw l-affarijiet ikunu distractions. Fimt? Jista' jkun, bil-kontra sa, jista' jkun il dawn il-ħafna imbarazz li qed joħroġ issa fuq il-UFO, sax dan tinsiex.
Da minna snin ma nisimgħu xejn. Issa f'daqqa waħda din nisimgħu xi ħaġa, jista' jkun illi all right. Sforz ta' kemm ippuxja George, Jien naffet naħanattu xi skandlu mela m'għandniex fejn duru iktar. Bħalissa hemm erba' skandli għaddejjin. Release the Biden. force. Tat-tifel ta' Biden. Ġifieri jista' jkun ukoll fil-verità sajan. We are only speculating, ħadd ma jafx. Mhux hekk. Dejjem, aħna nippruvaw nagħmlu Lawrence xi ħaġa. Darmanin, il-bieraħ fuq Facebook rajt biċċa video fejn in-nies bdew jiċċassaw u jgħidu kemm jifilħu għax bdew jaraw żiemel għaddej fis-sema. M'għandix fucking idea. Qassien. Joseph Muscat, in-NASA ħarġet sqarrija pubblika fejn ammettew li UFOs jeżistu u numerużi imma għandhom l-ebda evidenza li mhux minn din id-dinja. Huma jgħidu li għandhom kieku għandhom l-ebda evidenza għaz biss jippruvaw jagħmlu xi ħaġa. Kieku jaqbdu jgħidu daw ma jeżistux bħalma kienu jagħmlu qabel. Imma daw għandhom farka għandhom xi ħaġa fuq xi jaħdmu. X'qaludna n-NASA, qaludna give us the money. Mhux hekk. Nagħmlu dipartiment ġdid u narġgħu nibdew mill-bidu ġifieri studju ġdid bħalma. Isu l-UFOs il-bieraħ bdew jeżistu. Għax bħalma għat jiġri Arrow u koll, Arrow għamilna l-Arrow. Studio ġdid. U mux jekk u għamilna l-Arrow u issa ħnibdew paġna ġdida u ninsew il-passat ġifieri u. Fil-verità daw kull m'għandhom bżonn imorru jisaqsu l-Kissinger. Għax dak dejjem id-debrief għall-presidenti. Ġifieri. What was the best UFO sighting in Malta? Tijaj. Tijak tajjeb. Tijak tajba u koll. Ifimni, naħseb il-li kena. Naħseb ta' 68. Ta' 68 kienet. Ta' 68 meta rawa għaddim minn Birkirkara, Pjeta. Per eżempju, issa niftakar, fin-94 jek mussejjer zbal. 94 kun tattu fuq Malta jek titlu fuq il-page. Milux tellajt biċċa cutting ta' gazzetta. ħada ritratti, serja ta' ritratti ħadhom René Rosignon. Ta' ġew, xisimaw, Madonna. Għandikun fuq San Juan raw. Ta' ġuża mifsut, uħal. Ma memx ritratti ju. Memx ritratti ma rawħ n-nis. Ejwa, ma n-nis sajan, n-nis ikunu jiridu jaraw videos u ritratti. Mux jekk, ma nżommu minn consideration. Dana jena bħal, jena unek ġejt najlak l-istoria ta' xrajt. Għandix ritratti. N-nis normali għadu jaraw dal-affarijiet jek jisimaw storja ma tantx jagħtu kasa, ma jien xorta nagħti kasu kien ċertu dettalji. Għalhekk nagħti kasu. Kollox nagħti kas. Jena kull min jiġi għajli isma rajt UFO, namlu serja ta' mistoqsijiet u ħalli nkun naf naqra. Ovvjament. Noel Borch, taħsbu fuq il-Pleiadians u eccetera. Ma tantx nagħti kasu jien ħankun onest, għax ma tantx hemm informazzjoni li hija konkreta fuqhom dal-affarijiet. Stejjer. Ara, ħanajdu għakifini. L-axar darba bdejna nitkellmu mal-medium u ħad pjaċir nitkellem ħafna maħħa u vera. Ma nistawx nejdu li mhumiex vera. Persuna kredibbli ħafna ġifieri, però daw il-ħafna Galactic Federation u Pleiadians u Nordics u ma nafx kemm insemmu affarijiet u ngħidu kif huma u x'inhuma libsin u kif inhu xarhom ma xajnihom ċelesti. Bir-rispett kollu. Kieku vera nafu daw l-affarijiet l-informazzjoni kollha kum mhux qegħdin hawnhekk qegħdin niddiskutuhom. Ġieli rajt xi ħaġa dwar il-fuljiet li kien jingħata fuq tan-Navy lil tan-Navy meta jitlu għal dan. Jew le, il-fuljiet li kienu kun hemm li aħna din in kontakt ma' razzist taljeni. U nafu daqskemm jgħidu xorti u kien hemm dak tal-Kanada u kol Ma dak li ngħidu aħna da ġifirina. 19 races, kien hemm min jgħid 56 races. U daqskemm kien hemm dak u reptilians u mhux reptilians. White Horse. Mhux ukoll dak. U nqogħdu nsemmu reptilians u reptilians qegħdin magħna u nies li huma reptilians u sa anke r-reġina qalu li hija reptilian. Ma nafx tax dabe. U Hillary Clinton reptilian u l-Papa reptilian u daqskemm jgħidu affarijiet in-nies. Alla ħares toqgħod temmen kollox daw l-affarijiet. Għax jekk vera tafhom daw l-affarijiet. Mhux hekk. Fimt,
Daw ma kollha. ħasab vera tasbu li kredibbli reptili u Malta, ħana. Hemm xi mistoqsija Mirko? Selema ħajdunna risposti issa. X'di? Ħajdunna risposti. Le, jena ħanajlek di tal-Galactic Federation u hekk ħankun onest ma'kom, qatt ma tajta daqshekk weight. Anki jena. Rajt ħafna fuqha, ġifieri kien hemm L-ewwel darba li tajt tikka kasa meta ħareġ dak tal-Kanada. Imma mbagħad ma nafx, ma nafx mhux qed ngħid li mhux possibilità. Le, mhux hekk imma x'taqbad tagħmel bihom dal Imma affarijiet. Dan hawn speċi Taljan, allura dak kif jista' jkun ma nintaqgħux ma' waħda hekk. Le, ma ngħidx hekk mhux għalhekk. Tajjena dik għalija it's not proof of the contrary, ġifieri. Jiena li qed ngħidlek hija. Da l-istess palma ngħidu aħna jekk taqa' siġra u ma ħadd jismagħha. Allura ma tiżdix. Imma jiena mbagħad s-siġra narahom kullum kien. Il-ħila ma smajx dik is-siġra ma siġret nara kullum kien, jiena. Fimt l-argument tiegħi. Inti taf jiena kif naħsebha fuq di tal-UFOs u aliens u hekk. Jiena kultant ngħid illi dawn huma ovvjament jiena nemmen illi l-ħajja fl-univers kullhom kien qiegħda. Ġifieri smajtu jgħid Bill Nelson qal alright, ma ninsewx Drake Equation ukoll. Sewwa li meta tikkalkulaħħa minn għalija Drake Equation kienet tasal għal 200,000 speċi. 200,000 possibilità ta' ħajja aliena. Ġie mhux qed neskludi li ma jeżistux l-alieni, għax kif dejjem 200,000 ħajja aliena jew 200,000 pjaneta. Pjaneta bħajja aliena. Issa u Bill Nelson qal minn equation illi sar minn għand wieħed mix-xjenzat tan-NASA, ma nafx kemm semma miljoni bda jsemma. Biljuni, sorry, biljuni. Drake kienet jara daqshekk. Mhux hekk hija. Mhux hekk. Mhux hekk. Dana bħalma qabel konna naħsbu l-dinja hija ċatta. Għataw min ċevejt issa, għajna nirċievi l-dinja hija ċatta. ċatta ngħidlek il-verità. Ma kienux qed jiċċejtaw bis-serjetà għal tgħidulha. Martin Brightwell, insegwi ħafna dokumentarji bħal ħafna minna nies li fi żmienhom kienu jaħdmu fiċin il-Gvern Amerikan jisqarru li l-Gvern jikkomunikaw iktar minn ċivilizzazzjoni waħda. Iva, daw affarijiet li rajnihom u. Jien daqskemm li ngħidilkom li l-Esplora għandhom laqwa video. U li xi ħadd li kien fil-Parlament kellu hitchhiker expert dan hawn effekt. Firri daw affarijiet normali li ma nisimgħux bihom. Mhux mistoqsija, insomma dal-kumment tajjeb ħafna Noel Borg. Hawn min ikellmuh waqt meditation biex iwasslu xi messaġġ. Fil-fatt l-aħħar darba fuq hekk dejna nitkellmu jiena u Sajan mal-medium li kien hawn l-aħħar darba. Ditta jidinna illi fil-fatt ħajjart ħanamela jien ukoll għax jiena tibta bniedem illi jien ma neskludi xejn. Jiena ma neskludi xejn, però ma nipprova xejn. Le jien nipprova, jiena ma niddejjaqx dawn. M'għandniex kontroll fuq dawn l-affarijiet, għalhekk ma nipprova. Ma niddejjaqx. Jiena dam hemm affarijiet li ma tistax tgħid tara bad il-mikrofon. Ħanipprovaha, ħanara hekk jirnexxilix nagħmel kuntatt vera ma xi jesseri għalien. Mal-lam. Lam. Għandna xi mistoqsijiet oħra? Diħlin bil-mod bħalissa. Diħlin. Ancient Aliens imma. Darba kemm aħna effiċjenti. Ancient Aliens tipo kif noqbod ngħidlek iktar bħala għall-kummerċ jagħmlu. Entertainment. Ifhimni Ancient Aliens hija show. Show. Hija show. Palma sar Skinwalker. It-teorija Skinwalker Ranch jiena. Show sieħ. Jiena onestament Skinwalker Ranch ġifieri meta jibda jgħidlek għax rajna UFO u tibda tara dott fis-sema sewda. U ma f'daqqa waħda rajna UFO kienet dubbiena. Le dak il-UFO li qasam il-basin. Ejwa, dik ara dik hemmhekk. Dak hemmhekk iva. Hemmhekk iva, jew inkella dak il-vortex aw li. Il-vortex ukoll li. Dik iwa, imma qegħdin jien naf jibda jgħidlek għax rajna UFO. Li baqa' hemmhekk breadcrumbs. Ma wara Bigalow. Jien ngħidlek li Bigalow hemmhekk mhux sfruttaħħa dik l-art. Jekk hemm vera kif naħseb tal-li hemm ġifieri.
Jekk vera importa l-emmek u ġifiri. Ilhom jgħidu li hemm spaceship taħt, daqs kemm Issa jgħidu. sabu tunnels taħt l-art, u għet jgħidu li Imma huma tunnels komuni, tinsix kemm kienu. tunnels tal-ħadid imma għallek, Tunnels tal-ħadid. bħal tubi tal-ħadid. Għax jew waqaf Fattek tinsegwi. waqaf, le waqaf issa, ħajkompli. Jiena tant kemm kien hekk qed da showman u ħajġebdu ħojtawlu xi 10 snin u qed bħal Ancient Intelligence u qed non vala pena, ha. Ancient Aliens, insegwiħ, ovvjament minn dejjem kont insegwiħ, rajtu xi tliet darbiet. Skinwalker Ranch, insegwiħ ukoll. Ma nafx hekk qatt smajtu bih, wejja, bħalissa dak tal-gżira u Oak Island. Oak Island, dak il insegwiħ snin. L-istess dak. Dak ħansibu xaħġa, għabba jisibu xie. Eżattu, show. Naħseb li kienem tajjeb u koll Madonna batitu li għali dal-axħar. Fuq dawk l-alieni Joshi Cave insitta Daw li bdew ġibu s-sarġenti. ħareġ dokumentarju serje, 2 seasons hemm tiegħu. Ġifieri qasir ħafna. Ta' Netflix tajt. Ma nafx hekk Dak mhux aliens. Ma Dak nafx. huma razza hominids. Le, dak iwa dak tajjeb, le. Ħafna tajjeb dak Jismu għandix il-mobile għax għandi nejlek jismu. Issa nejlek. Imma kienet għandikun xi prank kienet mill-lider. Ġifieri. Għalajlek daw l-affarijiet jagħmlu ħsara. Di tal-mamis, per eżempju. Mhux ovvja ta' messa. Dawna jagħmlu ħsara l-suġġett, il-topic. Għax imbagħad jaqa' kollox għalhekk, bdi bħal tal-lup. Jaqa' kollox ar-redikolu. Bħal tal-lup. Issa tiġabdejna naraw memes u affarijiet, it's all fair. It's all fair, l-lum xaħad batli tal-kejka u joħan dabuħna batli. Vera, propja kejk. Propja sekettara, sapuna, jennaf, sekettara, jennaf gingerbread men. Tiġiġ toqtaj, desiccated, ok, nifima li desiccated, u nimmaġina li ġisem jiġi vera jek mixrub. Imma dik ir-ribkejġ kollha fejha daqshekk għandhom asnaf kemm hawn kustfil. Ma jistax nifhem jien u baddawk il-bajt dik kienet tad-daħ. Dik tal-bajt jiena sabulu 3 bajt ġewwa. 3 differenti. Ma nafx, imma maġġor parti bħalla safar bajda u bat tinqataw u dan tlieta Madonna minn. M'għandix idea kif jista' jkun ikollhom 3 bajdiet. Retti li ju mela. Retti li ju. Ma la safar tinsix viċin. Bħal speċi naqbad. La safar huma bil-bajt ukoll. Bil-bajt ukoll mhux hekk. Imma li rrid ngħidlek hija illi dan jagħmel il-ħsara, dan jekk huwa fake. If this is a hoax. Dan jagħmel il-ħsara l-suġġett u jkompli jarġa' jitfana fil-limbu bħalma konna l-aħħar 70 sena. Tabu u narġaw dik l-istigma u jarġaw jibdaw waqqawna n-nejk. Aħna hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq topic illi huwa serju. Illi inti jekk ħatarġa' narġgħu nibdew nitkellmu fuq dawn l-affarijiet. Aħna ġew naqgħu n-nejk. Narġgħu niġu fi question. Narġgħu niġu fi question. Għanna mistoqsija, Marija Tart. Mill-eluf ta' ipnozi li għamlet Dolores Cannon għawn nies li jgħixu fostna u jgħidu li kienu fuq pjanet oħra. Apparti jekk bħalissa qegħdin jiġu esposti ħafna il-UFOs, però rridu noqogħdu attenti għal fake UFO invasion. Żgur. Bħalma kien qed jgħid Project Bluebeam, no. Għax jaf ikun hemm aġenda mill-gvernijiet wara din. ċertu UFOs jinżlu wkoll ġol oċean. Grazzi tal-segwina. Iwa, grazzi. Jiena Dolores Cannon, ħankun onest, ġifiri il-messaġġ, jiena iktar minn 50-50, jiena 70-30 fuqha. Il-messaġġ huwa sabiħ ħafna li twassal bħal dan l-istess ħaġa bħal Baxar. Le, ovvjament. Sawa, għal minn ma jafx ġieli semmejtu Baxar. Le, Daryl Anka jismu. Dana jiċċenilja bħal ma kienet tagħmel Dolores Cannon jiċċenilja Alien
U jitkellem minn ġo fih, jużax bħala tipo Beacon. ta' beacon, bħala medium. Il-messaġġ huwa sabiħ. Issa, jekk hux vera jiċċenilja an alien being, ma nafx. Ara mbagħad, jekk huwa vera daw l-affarijiet Anke dik. u tista' tiċċenilja an alien being u tiġi tkellimni fuq il-Pleiadians u tiġi tkellimni fuq ir-reptiles u fuq dak u fuq l-ieħor, hemmhekk jekk huwa vera dan nasal minnhom bil-Galactic Federation mhix problema. Imma li noqogħdu nitkellmu fuq Galactic Federation, noqogħdu nsejħu nsemmu l-Pleiadians u hekk. Għalek xin il-problema di, ma da bħafna komunikazzjonijiet u hekk. Għalek jiet 50-50 fuq għal-ħagġa. Ma għabdu xieġu għawek minn l-għalijani mal-ewel. Forsi, skont il-Galactic Federation, il-regola hija li ma jistawx they change the course of our time. Jina li għanna. Ġi ma jistawx jintervjenu. Mbagħad hemmhekk naġgħu mmorru lura. Sajan, naġgħu mmorru lura. Għal-meta naġgħu nibdew nitkellmu fuq The Book of Enoch. Mux għalek. Il-Watchers. Le, u tinsiex. Li ma jistawx jintervjenu. Le, jien ma nafx, ma nemminix jindik. Di bħal meta dil-ġimma kontet niddiskutu ma waħda. Għalla ma duġi kellimna xie dbedna mill-Big Bang, għalax għandu xjaqsam. ċoċċata ta' Kristo, għel. Le, ma naħsib. Jena nejt li daw jarawna bħad dubbin u għalina insignifikanti, just luxury, das li ju mort, ġawa għek, das li ju għahna morna jinnaf, ġodżu. Jista' jkun teorija ta' żu. Jew mort tara play ta' d-daħ, ma għadni demmix ta' d-daħ, ġgwerer, għalla nitqatlu, xurxin. Ara, li il-fenomenu huwa trickster bħalma dejjem tajt inti u l-fenomenu huwa stramp ħafna. Ma nistgħux ngħidu, ġifieri jiena b'rispett kollu, ġifieri jiena bnidem nemmen f'UFOs aliens ġifieri u hekk nemmen illi daw li naraw li huma vera li m'hemmx prova kontrija illi x'mhumiex illi vera mħajjoħra fl-univers u li dawn il-kreaturi u għajdulhom li trid jistgħu jkunu ġejjin minn dimensjonijiet oħra, ħin differenti, dawn huma kollha possibiltajiet, għax jiena li dawk it-tliet possibiltajiet hemm. Però jiena ma naqbilx ma dawk li jiddebankjaw li fis-sens illi qegħdin kif tajda pre-programmed biex jekk torihom jekk inġibilhom għaljien issa f'idejja jew għandi UFO parkjat fil-drive-in tiegħi, rajtu norjulu ndaħlu ġo fih u nħdu dawra, jibqa' ma jemminx, jiena dawk it-tip ta' nies, jiena dawk idejquni. Jiena ħanajlek, jiena bniedem. Diġi maħna tqajna ma' teologu tawa, n-nies ma javux diskussjoni twila. Issa, meta bdejna niddiskutu fuq dal affarijiet, aħna għedna fuq il-piramidi, fuq The Book of Enoch. Meta Enoch ġi fid-dinja, reġa ġi fid-dinja. Ġi fid-da Enoch sa' pittifel tiegħu ġa kiber. Fimt? Da time dilation. Time travel. Time travel. Baċ għallu l-libnu. Iftakar xattilkom dikinar fuq minu għateju. Xatlek. Għatlek latej ma jemnux, falla ma jemnux fi religjon, ma jemnu f'xej daw ġibilom daw ma jemnu f'xej. Jekk għax għawatej li t-raġuna maħħom, imma għawatej li ma t-raġunax maħħom. Ma t-raġunax maħħom, li dawn jiġi għajlek li kifatlek l-għu, jekk ndaħlu ġolju fuq nħoddu dawra, u nħoddu Samar, Saturn, għalla kullum kien, da jibqa ma jemminx, u jibqa jgħid li mux vera, sawa, dija li hija l-ateizmu tagħhom huwa reliġjon minnu nnifsu. True story, vera. Fimta? Jiena tibta bniedem li I keep an open mind, u jiena minni xjenzat, assolutament minni xjenzat, imma sa fejna fien dejjem nismaħħom jgħidu li x-xjenza trid iżżomm dejjem moħħa miftuħ, għajnejha miftuħin, għax inti kif tidu jkollok change għall-aħjar jekk inti ħadqod teskludi kollox. Sawa. Jew kollha titlob data, tagħmel research. Pereżempju xi ħaġa oħra sajjan, jien xi ħaġa li ninħaraq jiena hija pereżempju. Issa jien nsemmux ħabib tagħna li għax m'għandniex data. Sawa biex m'għandniex data fl-imma. M'għandniex data. Data. Sawa. Issa biex ikollok id-data inti tittamel l-esperiment, titċekkja, tipprova, m'għandniex data fl-imma sens m'għandniex data. Dalli għandhom il- Imma m'għandniex data aħna l-Maltin f'idejna.
tal-li jaraw in-nies hawnhekk li l-rapporti li jidħlulna. F'kelma waħda allura kull min jara u kull min għandu storja ġifieri ħan ninsew il-UFO ngħidu kieku jirnexxina nġibu studju xjentifiku hawn Malta sewwa, ma naqbdu niġbru d-dejta. Hemmhekk ikollna studju żura ta' nies bil-bajt. Hemmhekk ma nistgħux nitkellmu, fimtek dak il-punt li tgħid. Ma il-problema dal-fenomenu inti qatt ma tista' tirreplikah. Taħseb? Kif tista' tirreplikah? Hotspots. Ma kif tista' tirreplikah xorta? Billi hotspots xorta. Da jitnejjek bik qiegħed. Iwa. Da letteralment jitnejjek bik, qiegħed jitnejjek bik f'wiċċek. Iwa, mid-darba u elf jitnejjek bik u juri lilu nnifsu meta jkun iritu. Meta jkun iritu. Ġifieri U inti taraħ mod u jiena raħmod ieħor. Jista' jkun ukoll imma ifhem. Skont mill-liema angolu taqbdu. Għanna mistoqsija, Salvino da Manuele, jista' ikun li l-fenomenu huma views minn dimensjonijiet oħra? Shadows, jista' jkun. Żguru, projections, shadows, għajdilhom li trid, mela, żgur, jista' jkunu. Mhux qed ngħidu li jekk ma jista' jkunu. Jiena dal-aħħar dejt nara ritratti minn split experiment. Double split experiment. Double split experiment. Interessanti, ja? ħafna. Torik realtà oħra l-istorja. ħafna, hemmhekk kważi. Xaqqas biss da. Id-double split experiment kważi iġalek temmen. Ma nafx jekk rajt dawk ir-ritratti tad-double split experiment li tal-Lalo Elizondo. Le, ta' Ejja, ġo foresta. Le. Li kont ħanajlek hija li il-double split experiment hija vera interessanti għax id-dawl il-photons it behaves as a particle and a wave jiddependi kux qed taraħħa jew le, kux kif ħanajda, jekk kux qed timmeġerjaħħa jew le. U tibdel l-status tagħha. Ma provajta, jena provajta homemade ġifieri blazer bħajta. Vera, inti tara l-interference pattern, u tara dak il-wave pattern ħafna linji, inti għandek ħajta waħda. Sawa? U inti meta tispara laser għal fuq dik il-ħajta, eżatt fin-nofs tagħha, inti tippretendi illi ħatara żewġ dots mal-ħajt. Se ma rajx żewġ dots, jiena rajt ħafna lines. Sorry, mhux dots rid ngħid. Line. Jien bdejt nara ħafna lines, ġinti għandek dak li jissejħ interference pattern. U jibda jagħmellek il-isa barcode. Sawa? Issa kieku jien għandi measuring instrument li ovvjament m'għandix, u kont nagħmel measuring instrument dak il-ħin xħin il-laser bi metta għaddi minn ġo dik il-ħajta, minn ġo nofs il-ħajta, kieku għandi dak il-biċċa apparat, minn flok kont nara l-interference pattern, kont nara żewġ linji. Biss. Id-daw li jisplitja fit-tnej. Astja. Interessanti. U meta tħor ritratt mbagħad kif jiġi? Jiġi tara. Le, meta ħadd ritratt video ħadd tarġej lines joke. Lines kelli. Imma li aħna din ngħidu li inti tara il-photons. Il-photons ta' mhux qed tara l-effett tagħhom. Eżatt fis-sens meta inti lines kellek jiġifieri meta. Lines kelli jien. Astja? Lines kelli. Xorta jiġu visibbli. Mela żgur. Tista' tagħmelha ġifieri jobb. Dak kien fatta dak il-video. Ija, mela. Għall-ostja. Fil-kamra tiegħi fuq l-iskrivanija. Xejn speċjali bil-laser tal-qattus. Mela, Marija tard. Namu ħajġ. Hemm pjaneta Kepler. Naħseb. Kepler. Jgħidu tixbaħ il-pjaneta tagħna. Minn żmien il-piramidi dejjem kienu jemmnu fihom għax hemm anke tpenġija tagħhom. Jgħidu wkoll il-piramidi jekk ikollhom jibnuhom illum ma jistgħux jagħmlu dan għax jaħsbu li jagħmluhom l-aljeni. Le. Jien ma nemmenx l-aljeni laqas. Jien nemmen li l-piramidi mhux kollha tarġa' għax hemm ħafna minnhom li jagħmluhom l-Eġizzjani dawk li nafu aħna. Hemm il-piramidi the Great Pyramid per eżempju. Dik ma jafhimni. U laqas l-Sphinx ċertament, ġifieri l-Sphinx. L-Sphinx. Sabuhom hemm. Sabuhom hemm, eżatt. U llum ġifieri xi ħaġa li taħraqni hija di. Kont ħanajdilek l-ewwel. Illi Zaki Hawass issem ieħor li kien jimmenterjaħ Zaki Hawass dawna qabdu għalqu l-bibien u għalulek ism inti tittemmen illi aħna bnejna l-piramidi u da
U inti ma tistax tmur inti u tir-riċerka. U jekk xi ħadd irid imur jirriċerka, rajt ġol Eġittu postijiet oħra, irid ikun jagħmel parti minn ċertu klabb tagħhom ngħidlek jiġifieri. Li inti ma tistax tmur, inti tittoqgħod fuq ħaddieħor. Da bħalma anke hawn Malta għandna dell-istess ħaġa, ġifieri. Dak iċ-chamber fuq interessanti. Min jaf sajan, min jaf xemmu, da egżak ħawas jajlek isma, jajlek taħt l-Sphinx mem xejn, s-serħilu u stess nizel b'sellu nimmanesa u hemm video tiegħu li ġabuh li kiex fuq. Minn ġolis. Rajt. U jiġi jajlek mem xejn taħt l-Sphinx imma jġiblek nizel taħt bis-sellu nesa żak ħawas. Bijadi. Imma insomma. Però li ngħidu li bnewhom l-alieni jiena da bħal Kartrazz. Jew bħalma tkellimna l-aħħar darba. Jistgħu jkunu ħaltu ċiviltajiet antiki, ħaltu taħlita fil-post. X'jiġifieri? Jiġifieri jagħmlu bħal tip ta' sement, miegħek bdejt nitkellem Mirko. Tip ta' sement, ma nafx minn qal. Shattering, bħal konkos. All right. All right. Xi tip ta' sement, bħalma jett jaħsbu li kien hemm dak il-post tal-Lincoln se jgħidulu fejn kollox mwaqqa. Dawk il-ġebel jisom forom ta' H. Tal-H. Dak jaħsbu li l-istess, tip ta' mix. Isu konkret ta' Eżatt. Min jaf. Dak jiġu perfetti. Le, ma ħalli ma nidħlux f'dawn l-affarijiet, għax xi ħadd saqsa hekk inbnewx mill-aljeni. Jiena le ma nemminx il-limbnew mill-aljeni. Jiena jista' jkun il-limbnew minn xi ancient civilization li kienaw qabel il-bniedem, ġifieri, u jien naħseb li mhux waħda. Jien naħseb li aħna tawna l-blueprints. Bħalma kien tala Ezekiel u għallu ħak kejjelaw biex tagħmilna u dak għallu xillot jaxin kejjel. Joseph Muscat. Il-piramidi se taw imbnew minn xi ċiviltà oħra li ġiet meqruda minn jekk mhux meqruda telqu. Mhux hekk? Jew għandna r-remessins tagħhom bħal daw il-lorbs li ħirġi minn ġol baħar. Min jaf, forsi dawna skoprew kif jitranscendjaw ġol fifth dimension, u ħallew il-ġisem uman jew għajdu li trid warajhom. Il-container? Il-container, eżatt, il-karozza. Bħal ħafna postijiet oħrajn bħal Peru, Indja u ħafna postijiet oħra li mhux kif setgħu imbnew. Ma ninsewx l-Indja hemm tempju vera interessanti fil-baħar, jgħid. U hemm tempju maqtuħ minn ġo montanja. Kollu biċċa waħda. Mela, u dak jagħmel is-sound dawk ir-rod żemm li jagħmlu s-sound. Kolonni jgħaddu l-biċċa ċaruta minn taħta ġifieri di. Mhux qed misma' l-art. Kultant nibda niskanten, nibda ngħid imma daw kif inbnew. Jien kultant taf kif narhom daw l-affarijiet inbnew. Moldjati. Mold, 3D printer. True story. Hekk qed l-aħħar. Vera li daw ma kellhomx jagħmlu dak iż-żmien mhux bħalna. Allura kienu jistgħu qattaw jaffordjaw li jagħmlu lek 60-70 sena 80 sena jibnu u għax forsi ma kellhomx jagħmlu iżjed, ma insomma kellhomx jagħmlu. Kellhom jmorru jiġġieldu. Għax in-nies jgħidulek imma daw ma kellhomx jagħmlu jqogħdu jaraw l-istilel. Min jaf. Infatti dil-ġimgħa bdejt nitkellem ma' artist fuq hekk jekk kienux jaraw u jpinġu jew jimmaġinaw xu jpinġu. Jiena taf x'ngħid, jien ngħid l-lapinġew ħrawh. Għax hemm koncept fuq tal-ħaġa, jaf pereżempju il-bniedem għandu immaġinazzjoni ta' Kristu. Allura jaf. Ma l-immaġinazzjoni minn fejn ġaba? Dik il-problema. Fimt? Għax ma kienx hemm naf horror movies u osti. Ara, ħanajdlek x'naħseb jien. L-immaġinazzjoni minn dejjem kienet, imma jekk inti l-unika ħaġa li rajt hija. Hemm immaġinazzjoni u hemm immaġinazzjoni meta tara dik l-istorja ta' dak hawn xejdulu ta' dak iż-żjemel ġol baħar li jmorru n-nies fuq u mbagħad jaħlu miegħu xillos jgħidu tajba għadha dik immaġinazzjoni ta' dak iż-żmien. Ma żiemel taf x'inhu inti? Żiemel taf x'inhu rajtu. Mhux hekk għalhekk. Ma immaġina daw. Mbagħad tara xi UFO fuq pinġija tgħid il-Kristu. Eżatt, imma immaġina daw. Daw qatt ma raw ajruplan, qatt ma raw UFO, mbagħad tibda tara jagħmlu lek forma ta' ajruplan. Allora tuli papiris. Kif immaġinaw da? Fimt? Oġġett li qatt ma sar, qatt ma rawh bajnejhom. Qabel kienu inti qatt rajt pereżempju għasfur
B'dembu vertikali. Le. Le, aeroplan. Aeroplan. Vertikali. Però, ma nafx jek reċ dak l-inkwatru li hemm it-pinġija ta' Ġermanja. Li kien Mela. xi gwerra d-dejja Ejja, dakka ta' Nuremberg xi ħaġa jisimha dik. Interessanti, dak Interessanti, ma mhux dak l-iktar U xi pinġi? Triangles, blalen, slaleb u cylinders. Mela, triangles, mela. Ġifieri. Mela, x'nagħmlu saj. Ejwa, ħallukom għal dil-darba. Nirringrazzjawkom. Aħna ġimgħa d-dieħla għandna fit-21, no? Fit-21. Live fit-21, iż-żurri u ħankunu. Żurriq. Marriki. Marriki. Ejwa. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla. Kristu kien.